Insel milkom. U insellem kul min iħet isegwina online. Naħseb tajjeb ill u xira li nibda bi xnejt illi il-Liġi Ewropeja kontra l-Slaps marufa bħala dafni Zlo saret uffiċjali il-lum. Preċizament, tminja u sebbejn xar wara l-assassinju ta' dafni Karwana Galizja. Għazbu li meta atluwa ser isiktuwa għal dejjem. Kem arralum anzi il-legat taħħa et kompli jifro u jikber. Mimindu <inaudible> kontawn jien għaw fuq ġifiri xarajnilu għanna zewċ prezidenti ġodda ta' Republika. Wahda prezident ta' Republika. Innotar Mirjem Spiteri de u l oħra il-prezident ta' Republika. Il-professur Vikian Kremona. Naħseb kullħat jaqbel mijej li dawn iż żewġ nisa ma jidrux ma l-lewza. Ta' za' fommum. Uwek għandu Għax dini għal-problema ta' pajizna li memx bizzejet nis li bħalom jajdu laffarid kif numa. l meta tolqot li l-om. Imma nejtjen xem iktar personali mill-li joqtlu wahda minna tal-li informatni dwar id-dritt l li nkunnaf li l-min tajt il-fiduċa tijaj biex i gvernani minn flok et jisraqni xem iktar personali min jisra il-futur ta' U Uċar li kif għalet il-President ta' Malta fjum il-ġurament tal-ħatra taħħa, għadna ma bdejnix nindirizzaw il-qtil ta', ta defni il Karwana Galizja. Sitt sninu nofs wara l-assassinju taħħa. U qabel ma kulħat jaqbel li l-qtil ta' defni muġ qtil kualunkwe, imma assassinju maħsub biex sikket lila u lilna l-koll mux se nimxu l-qoddim bħala nazzjon. Għalken ma kienieċ l-ewel darba li Mirjam Spiteri de Bono t-kelmet dwar defni, fil-fat kienet t-kelmet dwar l-assassinju taħħa fit 8 ta' settembru 2021, preċizament min awnek, id diskors taħħa bħala l-11 il president ta' Republika u t-tilet mara ħalla impatt kbir, speċjalment fuqna l-kol illi inna tant nistennew li konna prezident li t-rikonoxi li defni in atlet minħabba il-xol investigattiv taħħa. U li jembżon li il-ġurnalisti jiġu imħarsa fil-qadi ta' dmirijitum. Kif ilna nejdu f'kull protesta, li għamilna f'kull xar ta' kull sena minn mindu n Daphne Karwana Galizja f'ottubru tal-2017 u korrotto kriminali li l-avukat ġenerali u l komissarju tal-Pulizija marres ux nis b'poter politiku u għakkużawom brejati flagranti u ampjament i Il-orti, ażattament sitti milu, għamlet referenzi impliciti u espliciti arrejati rejati marufa ta' kit xkembri. L-impunità għatlet l-defni. Dan u kollox dokumentat fl-inkjesta publika li jissa ila lesta tlet snin. Dik l-impunità għada u għadhom igawdu minna il-ħbib ta' Joseph Muscat. Il-kriminal u stess. Il-kriminali mafjużi għadhom mhumiex ikkonfrontati b'xi forma ta' konsegwenza għal aġir kriminali u mafjuż tagħhom. U ta' dan u responsabli Viktorja Butiġiċ u Angelo Gafa, mandanti tal-impunità, inkapaċi u kompliċi daqs il-predeċessuri immedjati taħħom. U jek tridu għamlunna li bel. Li ju pozittif u li d tal-imħalli Florence Mintov tikkonferma konferma li min l-azempju tal-biza tal-nis flola livelli tal-pulizija u tal-gvern għatanna uffiċjali ta' kuxjenza li jamlu xolom b'serjeta' professjonilta' u minnaj ma' jħarsu lejn wħiċħat. U tadan ħakom ta' u ta' għatimna. Inselmu għalek untennu la' prezza mentana' ta' kit arno. Tajjeb l-infahru l, l min fuq kollox u għad dover tijow jaw taħħa jgħamlu d-mirjetom. Pħala uffiċjali dan huwa mistenni minnu. Mux kullħat u mistenni, pero li servi ruoli publiċi u vizibli. anzi il-bicċa l-bira tħana maħnix imsejħa biex nkunu kariga izda li ikbar kariga. Li jistaj kolna aħna l-kol ija ta' ċittadini responsabli. Linuru li nuru li l mini li maħnix l-esti biex naċċettaw kollox. U dan namluħ bleħinna bil-prezenza tan’a pallum, bil-prezenza ta'na fil-postijiet ta' xoll. U fuq kollox, u iktar importanti, fil-prezenza ta'na fil-familji fejnem tinsab li gbar responsabilta tana. Ninkunu ta' eżempju għal-ġenerazzjonijiet li mis. Aħna prezenti u kifu kol ħafna uħrajn ta' rida tajba, nishtiju unduru ma'kom il-familja ta' Dafni Karmanganizja, specialment Mr. Vella li jietaw prezenti. Waqt li nfakru lil Mrs. Rose Vella. Nishtiw unduru ma'kom f'tanniqa ta' solidarieta u ta' poċ għal dak li għettamlu biex jisseħ il-ġustizja aħna dejjem nimxu ma'kom u dejjem nimxu wara l-eżempju ta'kom. U għalek, ma nibżaw xnejdu dejjem il-verita, ikun xikun il-prezz. Il-verita kif nejxuwa u kif narfuwa. Min ma jisma il verità jiejt li aħna negativi, divizivi xewwixa. Imma il verità ma tinbidilx. Hija waħda u fl-aħħar tirbaħ għax defni kellha raġun. Għax mhux min jgħid il verità jitradixi imma min joħloq kultura ta' omerta l sikket din il-verità.